il-kwalitajiet li għandha tħares lejhom is-soċjetà Maltija. Il-Papa sejjaħ għal valuri li fuqhom għandha tkun mibnija is-soċjetà Maltija: id-dritt u l-legalità, l-onestà, il-ġustizzja, is-sens ta' dmir u trasparenza. L'onestà, la giustizia, il senso del dovere e la trasparenza sono pilastri essenziali di una società civilmente progredita. Il-Papa jafas l-iktar fuq il-legalità, jiġifieri ir-rispett u l-implementazzjoni tal-liġi. U trasparenza, fejn kollox isir fid-dawl tax-xemx u mhux fil-moħbi. Dawn għandhom jgħinu biex jitqaċtu l-għeruq ta' ħajja ħażina u l-kriminalità. Dan huwa appell imqanqal speċjalment fi żmien li għexna u li għadna ngħixu bħala pajjiż. Jekk nimxu wara dan il-parir, tista' sseħħ dik ir-rikonċiljazzjoni biex bħala pajjiż nerġgħu nimxu l-qudiem b'ottimiżmu lejn il-futur.